Għall-10 sena konsekuttiva, l-Awditur Ġenerali Charles De Guara ippreżenta lill-Speaker tal-Kamra tad-Deputati rapport li stħarreġ jekk il-verifiki ta' natura finanzjarja u ta' konformità li l-NAO għamel lil 8 entitajiet u dipartimenti tal-Gvern ġewx implementati jew le. Ma' TVM News l-Awditur Ġenerali innota li l-biċċa l-kbira ta' rakkomandazzjonijiet li saru mill-NAO fatt ta' eżerċizzji ta' awditjar ġew implementati mill-entitajiet rispettivi. Fl-evalwazzjoni li saret din is-sena instab li 63% tar-rakkomandazzjonijiet li ġew analizzati mill-NAO ġew indirizzati b'mod sħiħ parzjalment jew jinsabu fi stadju avvanzat li jitwettqu mill-entitajiet ikkonċernati. On the whole, sodisfatt, iva biex iwieġbek, imma naħseb jista' jsir improvements. Per eżempju, fi Kastardum għandna 3 entitajiet fej kważi 100% wettqu rakkomandazzjonijiet tagħna, imma hemm entitajiet fejn huma batuti. On the whole sodisfatti, imma jista' jsir improvement. Ir-rakkomandazzjonijiet li saru lil servizz.gov dawk dwar benefiċċji għal terminu qasir u lil Fond għall-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali ġew implementati kollha jew inkella sar progress sinifikanti dwarhom. L-Aġenzija Reġistrazzjoni tal-Artijiet ħadmet fuq 33% tar-rakkomandazzjonijiet li sarula. Il-programm ta' wara l-ħin tal-iskola, Iskola Sajf u Club 316 implementa 67% tar-rakkomandazzjonijiet mill-NAO. Il-ġestjoni tal-faċilitajiet ta' tamir mhux mediku fl-Isptar Mater Dei implementat nofs ir-rakkomandazzjonijiet. Ġew implementati min-naħa l-oħra 71% tar-rakkomandazzjonijiet fis-servizzi tas-saħħa mentali, filwaqt li ma ġiet implementata l-ebda rakkomandazzjoni brabta ma' ċertifikat dwar ir-rendiment tal-enerġija. Aħna dan huwa l-enfasi tagħna tis-saħħa governanza kif saqsejtni tajjeb inti. Imma hemm bżonn l-entitajiet u d-dipartimenti jagħtu każ iżjed dak li nissuġġerixxu aħna fl-audits tagħna. Stqarrija tal-NAO esprimit il-fema li kull istituzzjoni nazzjonali tal-verifika għandu jkollha mekkaniżmu li jqis li r-rakkomandazzjonijiet jitwettqu fi żmien raġonevoli sabiex dan jikkontribwixxi għat-tisħiħ fil-governanza tajba fis-settur pubbliku kollu.